Il-persuni impjegati f'istituzzjonijiet u awtoritajiet pubbliċi li jixxedew Minister Nazzjonalista Tonio Fenech kienu jżomm kuntatt magħhom biex jalfuh bl-informazzjoni kienu jiltaqgħu wkoll fid-Dar Ċentrali. Dan kompla jkun żvelat mill-ġurnal L-Orizzont li pubblika imejl fejn Zara, uffiċjal tal-Malta Financial Services Authority, kienet jikkoordina dawn il-laqat fl-istamperija. Zara li kien jaħdem fis-segretarjat ta' Tonio Fenech sakemm tpoġġa fl-MFSA qabel elezzjoni ġenerali kien ilu jikkoordina dan mill-2013. Il-ġurnal L-Orizzont żvela imejl intbatet minn Zara li fija għażel il-membri tal-grupp biex jiltaqgħu fid-Dar Ċentrali. Il-laqgħa saret fis-6 ta' Novembru 2013 bit-tema ta' diskussjoni kienet il-budget. Iżda din ma kienx l-unika jew l-ewwel laqgħa tal-grupp. Fil-fatt One News se jiżvela imejl oħra li ntbatet minn Zara. L-imejl tinkludi l-punti ewlenin li ħarġu mill-laqgħa li l-grupp kellu fl-10 ta' Settembru 2013. Fil-laqgħa l-grupp iddiskuta r-run-up tal-budget fija ntqal kif qabel il-budget il-Partit Nazzjonalista kellu jżid l-aspettattivi. Intqal ukoll kif kellhom ikunu ppjanati diversi mistoqsijiet parlamentari dwar temi differenti. U Zara talab is-suġġerimenti anke mingħand l-uffiċjali pubbliċi li jaħdmu fl-istituzzjonijiet li setgħu kienu involuti fil-ġbir ta' tali informazzjoni. Kien miftiem ukoll biex fejn hu possibbli jiktbu stejjer biex jintużaw għal fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista u fejn le jintużaw il-Facebook u s-social media. Qablu li l-messaġġi kellhom ikunu approvati minn Tonio Fenech. Kienet it-torċa li nhar il-ħadd Żvelat kif permezz ta' dan il-grupp Tonio Fenech kien ikollu aċċess dirett għal tarif intern u sensittiv mingħand ta' istituzzjonijiet ewlenin tal-Gvern. Fost il-membri tal-grupp kien hemm ukoll Carlos Kamenzuli, impjegat tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u Chris Patch, manager tal-Bank Ċentrali. Bissem tagħhom f'dan il-grupp dawn l-uffiċjali pubbliċi fiskali għoljin tas-servizz pubbliku kienu imorru kontra regoli li daħħal l-istess Gvern Nazzjonalista fl-2011.